Għawdex importanti ħafna għal Partit Nazzjonalista u għalhekk qed jibni viżjoni li permezz tagħha il-ħajja tal-Għawċin tista' titjib u jkun hemm benefiċċji għar-reġjun kollu ta' Għawdex. Hekk qal il-kap tal-Partit Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis filgħodu f'lukanda ewlenija fl-Imġarr. Il-Partit Nazzjonalista kif kien dejjem jagħmel jemmen f'Għawdex. Il-Partit Nazzjonalista li kien ħoloq il-Ministeru għal Għawdex. Il-Partit Nazzjonalista li kien bidel wiċċ Għawdex. Imma llum jidher illi Gvern Laburista, Partit Laburista m'għandux aktar idejat għal Għawdex. Għalina Għawdex huwa importanti. Mhux importanti għaliex huwa l-misluta ta' Malta, imma importanti għaliex huwa hija gżira li aħna nemmnu li tista' tassew tkun aħjar ħafna aktar milli. F'Għawdex Bernard Grech kompla bis-sensiela tal-laqgħat li qed isiru bħalissa sabiex il-Partit Nazzjonalista ikompli jisma' u jiddiskuti mal-entitajiet, mal-imprendituri, mal-ħaddiema u mal-familji. Dan sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun dejjem aġġornat dwar l-isfidi li jsibu ma' wiċċhom l-Għawċin. U kien akkumpanjat mid-deputati Chris Said, Kevin Kutajjar u Joe Ellis. Partit Nazzjonalista qed jiltaqa' magħkom, qed jiltaqa' mal-Għawċin, qed jiltaqa' ma' kull min għandu għal qalbu gżira Għawċija biex filwaqt li jkompli jisma' x'inhuma l-isfidi, jkompli jisma' x'inhuma d-diffikultajiet, qiegħed hawn u qegħdin hawn biex anke flimkien magħkom niddjalogaw, niddiskutu, nisimgħu ħalli nkunu nistgħu flimkien nibnu il-politika li għandu bżonn l-Għawċi, li għandu bżonn Għawdex, li għandha bżonn il-popolazzjoni kollha Għawċija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan il-gvern minkejja ħafna wedi li kattar xogħol f'Għawdex għall-Għawċin qed jibqa' jinjora dan il-bżonn biex minn 1500 ħaddiem li kienu jaħdmu f'Malta 8 snin ilu, issa għandna 3500 ħaddiem li jkollhom jitilqu minn gżiriethom biex jaqsmu lejn Malta għax-xogħol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-problema tal-istudenti li jkollhom imorru Malta għall-istudji tagħhom u li jkollhom iqattaw ħafna żmien il-bogħod minn Għawdex. Xi ħaġa li hu qal qed tbiddel it-tessut soċjali. U stqar li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan holistiku għal Għawdex li jinfirex fuq l-oqsma kollha, inkluż fl-agrituriżmu u fit-turiżmu, iżda wkoll pjan ta' investiment fl-ambjent. Bla dubju, irid ikollna investiment aktar qawwi fl-ambjent Għawċi. Ħalli anke l-ambjent Għawċi mhux biss nippreservawh, imma kif nixtiequ anke nagħmlu f'Malta inġibuh u nrenduh mutur ekonomiku. Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-aċċessibilità u saħaq li jridu jsiru studji serji dwar dan ħalli naraw xi jridu verament l-Għawċin biex din il-gżira sabiħa ma titlifx l-identità tagħha. Matul il-jum, apparti din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu laqat mal-kumitati sezzjonali ma' sindki u kunsillieri kif ukoll ma' qdiet non-governattivi.